Bejn il-15 u l-21 ta' Ġunju l-Belt Kapitali Maltija se tinbidel f'sala waħda taċ-ċinema. Dan meta l-ewwel darba se jsir il-Valletta Film Festival li se jippreżenta produzzjonijiet ta' kwalità għolja minn madwar id-dinja. L-avveniment għandu lan li jesponi lil Malta bħala pajjiż mimli kreattività u li jinsab lest li jkompeti ma' pajjiżi akbar fl-ekonomija kulturali globali. Dan il-festival se jsir f'5 postijiet differenti fil-Belt Valletta, fosthom Forti Sant'Irmu u Pjazza Teatru Rjal. Il-festival se jiftaħ billi fi Pjazza Teatru Rjal se jintwera l-film Taxi li rebaħ il-premju tal-Ors tad-Depp Festival tal-Films f'Berlin. B'kollox kienu 250 film li sottomettew applikazzjoni biex jieħdu sem fil-festival. Minn dawn se jieħdu sem 14 il-feature film u dokumentarju u 12 il-film qasir li se jikkompetu bejnietom. Se jkunu 3 l-membri tal-ġurija internazzjonali li se jiddeċidu r-rebbieħa. Bil-kap tal-ġurija jkun id-direttur ta' fama internazzjonali Roland Joffé li kien innominat darbtejn għall-Oscars. Se jsiru wkoll 5 master classes biex il-festival verament isservi ta' opportunità għal daw kollha interessati li jitalmu aktar dwar l-industrija tal-films. Waħda fuq ċinematografija, waħda fuq production design, fuq id-dizin tal-film. Dawn ħajkunu miftuħin għal-pubbliku, daw kollha li jistgħu jkunu interessati f'da jistgħu jibdew minn nhar it-tnejn li ġej jixxu l-biljetti minn fuq il-website tagħna www.vallettafilmfestival.com u jistgħu japplikaw biex jattendu għal dawn it-talks. Il-fundatur tal-Film Grain Oliver Mallija fisser li din hija opportunità ta' darba. Mhix xi ħaġa li ssir normali Malta, ġifieri xi ħaġa unika. Normalment wieħed ikun irid isifer biex jattendi daw it-tip ta' laqgħat u probabbilment iħallas ħafna iktar flus. Jiġifieri ninkoraġixxi il daw kollha li għandhom interess li jsiru iktar jafu dwar l-industrija u dwar kif wieħed jista' jagħmel film jew television series biex jattendu għal dan laqgħat. Fi Pjazza San George se jintwerew ukoll films bla-ħlas tal-famuż direttur sqalli Giuseppe Tornatore, rebbieħ tal-Oscar bil-film Cinema Paradiso.